Sim tal-Missieru, tal-Ibn, tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Utilum il-kelma talla turina l-responsabilità li għanna fil-Knisja li bħala Nsara nkunu profeti għaż-żminijiet tagħna. Titkellem ħafna il-kelma talla fuq il-profeti. Il-kelma talla il-profeti xandruha b'imħabba u b'kuraġġ. Ekku kull anki jettiex anki fi żminijiet tagħna biex inxandru l-kelma talla. Mod partikolari kif jidinna l-ewwel qari jalla kulħadd ikun profeta. U profeta jfisser li tkun xut tal-kelma talla xut ta' Kristu bil-kelma u bl-eżempju tal-ħajja tagħna. Marbutin mal-kelma talla llum qegħdin ukoll nfakru ir-raba' anniversarju mill-mewt tal-profeta ta' żmienna qed nirriferi għal Monsinjur George Grima li kien il-fundatur tal-moviment Ġesu fil-Proxmu. Dal-bniedem għex ta' profeta veru, għex biex ixandar il-kelma talla, jara l-Kristu fil-fqir, jagħmel minn kollox biex jgħallem u jitma' lill-eluf ta' tfal u ta' nies ta' kwalunkwe età u f'diversi pajjiżi fejn kien imur ta' spiss iżurhom, jinkoraġġihom u jgħinhom. Jalla verament ikollna ftit mill-ispirtu missjonarju li kellu Don George u bħalu wkoll naraw li Ġesu fil-Proxmu tagħna. Nirringrazzjaw ukoll anke lill-Alla li din l-opra tiegħu ma waqfitx. Imma għandna wkoll anke magħna hawnhekk il-Fader Alex Kawki li ħa responsabilità ta' dan il-moviment u qed ikompli jagħmel ix-xogħol tiegħu ta' profeta minflok Don George Grima. Illum ukoll għandna magħna familja Mizzi li ġew apposta minn Malta biex jirringrazzjaw il-Alla għal tant barkiet li xered fuqhom permezz ta' Ommu Marija fil-jum li qegħdin ifakru l-40 anniversarju miż-żwieġ tagħhom. Il-Madonna ta' Pinu, s-Sultana tal-Familja, tkompli tixħet il-ħasa materna tagħha fuqhom. Ejjew nitħejjew għal din laqgħa tagħna ma' Ġesu bl-istess sentimenti li kellha Marija. Niftakru li aħna wkoll anke midinbin u għandna bżonn ħinna talla u nagħmlu għadd tandima tan-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox li lkom ħuti jiena dnibt ħafna bis-sieb, bil-kliem, bil-għemej, bil-laħallej, b'nirijieti. Tija tiegħi, bl-ikbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem veġli, il-anġli u l-qaddisin kollha li lkom ħuti titolbu għalija immulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smawiet u paċi fl-art lill-medmin ta' rida tajba. Nfaħruk, nberkuk, nadurawk, natuġġieħ. Roddu lek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla mistier li tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bil-mistier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattat tagħna. Li qiegħed fil-lemin tal-mistier ħinna. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej. Int waħdek l-ola Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Mister Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, Int tatina l-aqwa xhieda tas-seta tiegħek bla tarf billi taħfrinna u tħenna għalina. Xered dejjem fuqna l-grazza tiegħek biex nħaffu fit-triq tal-wedet tiegħek u tatina sem bil-ġid tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla. Mijek kif risalta flimkien mal Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għalim il-ktib tan-Numri. F'dak iż-żmien il-mulej niżel fi sħaba ikellem lil Mosè u ħam l-Ispiritu li kellu fih u taħ liż-70 xieħ. U ġara li jekk kif l-Ispiritu għad fuqhom bdew jipprofetizzaw imma ma suktawx. Issa fil-kamp kien baqa' żewġ irġiel
wieħed jismu Eldat u l-ieħor Medat, u fuqhom ukoll niżel l-Ispirtu. Hekk dawn ġew maduda mal-magħżulin għax għalkemm ma marrux fit-tinda bdew jipprofetizzaw fil-kamp. Dlonk mar wieħed żagħżugħ jaraf b'dan lil Mosè u qallu: Eldat u Medet qegħdin jipprofetizzaw fil-kamp. U Ġeżwe bin Nan li minn xkunitu kien għaddej ta' Mosè qabad u qal: Sidi Mosè, tħallihomx aktar. Iżda Mosè wieġbu: Jaqgħu qiegħdtej minħabba fija, jalla l-poplu tal-mulej ikun kollu profeti u jalla l-mulej iqiegħed fuqhom l-Ispirtu tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Flimkien, il-preċetti tal-mulej dritti u ferħu l-qalb. Il-liġi tal-mulej perfetta u tagħti l-ħajja. Ix-xhieda tal-mulej isewwa u tgħallem lil min ma jafx. Flimkien, il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Il-biża tal-mulej sinċir u jibqa' l dejjem. Il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msetqa kollox. Flimkien, il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Fehmhom sewwa l-qaddej tiegħek, ħlas tajjeb għandu min ħarishom. In-nuqqas min jista' jarfu minn dak li ma nafx bih saffini. Flimkien, il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Mill-gburija wkoll li ħares il-qaddej tiegħek, tħalli qatt taħkimni, imbagħad inkun bl-ħtija u ħieles minn dnub kbir. Flimkien, il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. It-tieni qari. Qari mill-Littra ta' San Ġagbu Apostlu. Ejjew issa intom il-Onja, ibku u ixru fuq l-għawġ li ġej fuqkom. Ġidkom tħassar, wejjiġkom killitromkom il-kamla. Id-deb u l-fidda tagħkom rabbew is-sadid, u s-sadid tagħkom tixet kontra tagħkom u jiklikom ġisimkom bħan-nar. Ħżintu l-ġrid fl-aħħar jiem. Ara, il-ħlas tal-ħaddiema li ħażdu l-għalieqi tagħhom, ħlas li jintom żammejtulhom bil-qerq qiegħed jgħajjad kontra tagħkom, u l-bikki ta' dawk li ħażdu wasal f'udnejn il-mulej tal-eżerċti. Fuq l-art għextu fix-xalar u l-lussu, għadtu tissemnu għal-jum tal-qatla. Intom ikkundannajtu l-ġust, tiltuh għax ma jistax jeqfilkom. Il-kelma tal-mulej. Missier, il-kelma tiegħek il-verità għaddishom permezz tal-verità. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġwanni qal lil Ġesu Mgħallem: wieħed raġel li s-soltu ma jkunx magħna rajnih ikeċċi xjatem f'ismek u ridna nżommuh, għax hu mhux wieħed minn tagħna. Imma Ġesu qal la żommuhx le, għax m'hemm ħadd li se jagħmel miraklu f'ismi u mbagħad malaj se jkollu l-ħila jgħid kontra tiegħi. Għax mhuwiex kontra tagħna huwa magħna. Min jagħtikom tazza ilma x'tixorbu għax intom tal-Messija. Ngħidilkom is-sewwa li ma jibqax mingħajr il-ħlas tiegħu. Imma min jagħti skandlu lil wieħed minn dawn iċkejknin li jemmnu fija, ikun jaqbillu jekk jorbtulu mon u ġebla ta' tħin minn dawk li jdawru l-ħmir u jixħtuh fil-baħar. U jekk idek il-leminija hija okkożjoni ta' dnub tagħha barra, jaħbatlek aħjar li tidħol bit waħda fil-ħajja milli tmur bidejk it-tnejn fl-infern, fin-nar li ma jintefix. U jekk riġlejk u għalik u okkażjoni ta' dnub,
aqtaw barra. Jaħbat lek aħjar li tidħol b'riġel wieħed fil-ħajja milli tinxteħed b'riġlejk it-tnejn fl-infern. U jekk għajnejk hija għalik okkażjoni ta' dnub, aqlaħħa barra. Jaħbat lek aħjar li tidħol b'għajn waħda fis-saltna tal-Alla milli tinxteħed b'għajnejk it-tnejn fl-infern, fejn id-dud tagħhom ma jmutx u fejn in-nar ma jintefix. Il-kelma tal-mulej. Illum għandna ittra pastorali ta' Monsignor Isqof fl-okkażjoni tal-bidu tas-sena pastorali. X'intom tgħidu bejnietkom intom u miexja, staqsa Ġesu lid-dixxiepli meta ltaqa' magħhom fit-triq li tieħu minn Ġerusalemm għal Emmaus. Eżeskuti saċerdoti, reliġjużi u lajċi. Iż-żmien tas-sajf wasal fit-tmiem tiegħu. Mal-bidu tal-iskola jerġgħu jibdew l-attivitajiet kemm għat-tfal u għaż-żgħażagħ u kemm għall-adulti. Minkejja l-pandemija anke fil-Knisja jerġgħu jibdew l-inizjattivi pastorali bħalma huma l-gruppi tal-katekiżmu tat-tfal, il-gruppi taż-żgħażagħ tal-arajjes u l-gruppi tal-għaqdiet u tal-formazzjoni tal-adulti. Waqt li nkomplu nsegwu r-regoli li jagħtuna dawk li jieħdu ssieb saħħitna, inħeġġukom biex il-koll nieħdu sehem biħġarna fil-quddiesa tal-ħadd fil-knejjes tagħna. Nerġgħu lura fil-gruppi u l-għaqdiet li għandna fil-parroċċi u l-komunitajiet. Inħeġġeġ fuq kollox lilkom il-ġenituri biex tibagħtu l-uliedkom għat-tagħlim tad-dottrina, mhux biss lil dawk li qed iħejju ruħhom għall-ewwel tqarbina jew il-griżma tal-Isqof, imma wkoll l-uliedkom kollha, tfal, adolescenti u żgħażagħ. Msejħin inwieġbu għall-mistoqsija ta' Ġesu. Nixtiequ li matul din is-sena ta' ħidma li qegħdin nibdew nippruvaw inwieġbu lkoll kemm aħna żgħar u kbar għall-mistoqsija li Ġesu għamel lid-dixxiepli ta' Emmaus. X'intom tgħidu? Fi kliem ieħor Ġesu qiegħed jgħidilna li jinteressah minn dak li aħna ngħidu bejnietna, dak li jħassibna u jinkwitana. Ġesu jinteressah minn dak li nixtiequ kemm għalina u kemm għan-nies ta' madwarna. Ġesu jixtieq li aħna ngħidulu dak li nixtiequ fil-Knisja, fil-parroċċja tagħna, dak li nixtiequ għad-dinja b'mod partikolari għad-dinja kollha. Mingħajr ma nindunaw aħna l-insara spiss nifirdu l-ħajja tal-fidi mill-ħajja ta' kuljum. Matul il-ġimgħa jkollna ħafna taħbit fix-xogħol tad-dar u barra mid-dar, ħafna ħsibijiet u problemi tagħna u ta' dawk li nħobbu. Imbagħad il-ħadd immorru l-Knisja u nieħdu sehem fil-quddiesa u nieħdu mill-kelma tal-ġid. Imma mhux dejjem jirnexxielna naqdu l-esperjenza tal-quddiesa tal-ħadd mal-bqija tal-ħajja ta' kuljum, tant li jista' jiġrilna li ma nibqgħux nifhmu għaliex għandna mmorru l-Knisja għall-quddiesa. Ibqgħu ċerti li Ġesu sejħinna għall-Ewkaristija ta' nhar ta' Ħadd għax jixtieq jenna nagħmlu esperjenza u nisimgħu l-kelma li tagħtina enerġija u dawl għall-ġimgħa kollha. Ġesu jinteressah mill-ħajja tagħna kollha kemm hi. X'intom tgħidu fil-familja, fl-iskola, fuq ix-xogħol, x'intom tgħidu bejnietkom mal-ħbieb. Liema huma l-biżgħat tagħna, liema huma x-xewqat tagħna għalina u għall-oħrajn. X'nixtiequ verament fil-fond tal-qalb tagħna. Żgur l-Ispirtu ta' Alla li jinsab fina l-koll għax m'għamda għalfina mistoqsijiet u xewqat importanti li għanqluna biex ifittxu t-tweġibiet minn Ġesu. Kemm l-ewwel qari u kemm l-Evanġelu illum juruna li Alla jinqeda b'kulħadd biex iwassal it-tajjeb, mhux il-qassisin u l-patrijiet biss. Għalkemm għandna ħidma differenti fil-Knisja, aħna l-koll, saċerdoti, reliġjużi u lajċi, quddiem Alla għandna l-istess valur.
u jistmana l-koll l-istess u jista' jitkellem permezz ta' kulħadd. Matul is-sena pastorali li ġejja, aħna l-membri tal-Knisja Fawdex ser nippruvaw inwasslu lil Ġesu dak li ngħidu bejnietna, fiduċja kbira li hu jkellimna u jweġibna lura kif kellem u wieġeb lid-dixxipli fit-triq ta' Emmaus. Inħadu lil Alla jkun qrib tagħna permezz tat-talb. Nhar is-Sibt u l-Ħadd li ġejjin 2 u 3 ta' Ottubru ser nagħtu bidu flimkien għal sena oħra li fija se ngħidu lil Ġesu dak li hu l-aktar fuq moħħna, dak li jittaqqalna u jferraħ il-qalb tagħna. Se nibdew nifku l-qalb tagħna ma' Ġesu billi matul ix-xahar ta' Ottubru u ta' Novembru nikkomunikaw miegħu bit-talb. It-talb huwa importanti ħafna fil-ħajja tagħna l-insara. Ma nistgħux inħossu li aħna wlied Alla jekk ma nidħlux f'relazzjoni miegħu permezz tat-talb. Mingħajr it-talb inħossuna weħidna, mitluqin għal rasna għal pit-taħbit tal-ħajja, kull wieħed u waħda minna jisforza biex bil-ħila tiegħu waħdu jaffronta l-isfidi tal-ħajja. Bit-talb inħossuna f'relazzjoni ma' Alla u maħutna li jemnu. It-talb jenna npoġġu l-fiduċja tagħna f'Alla u kull darba iġeddidna u jqawwina fit-tama. Ix-xahar ta' Ottubru huwa xahar ta' Rużarju. Din it-talba sempliċi u li jista' jgħidha kulħadd se sservi biex immiddu l-ewwel pass ħalli nħabbtu l-bieb ta' Alla. Fil-weekend li ġej kull parroċċa ser issir velja ta' talb li fija jingħad it-talba ta' Rużarju li huwa tant għażiża. Imbagħad din it-talba tingħad ukoll qabel u wara l-qudies tal-Ħadd. Fi żmien fejn kulħadd għandu ħafna x'jagħmel u fejn il-ħajja saret maġla wisq, ser ikollna ċans nerġgħu niggustaw is-sbuħija ta' din it-talba. Repetizzjoni taslima u l-qaddisa flimkien mal-meditazzjoni fuq il-misteri jgħinuna nikkalmaw u nikkomunikaw ma' Alla flimkien ma' Marija ommu u omna. Matul ix-xahrejn ta' Ottubru u Novembru, kbar u żgħar, se niġu mistiedna u mejjuna biex nitolbu. It-tfal l-adolescenti fil-katekizmu u fl-iskejjel ser ikollhom mumenti li jgħinuhom jitkellmu ma' Ġesu. Hekk ukoll iż-żgħażagħ u l-adulti ser ikollhom diversi għajnuniet biex jidħlu f'kuntatt ma' Alla li huwa l-oriġini u l-enerġija tal-ħajja. Permezz ta' din l-ittra nixtieq nappellalkom u nħeġġiġkom biex il-koll kemm intom adulti, żgħażagħ u tfal tieħdu sehem fl-inizjattiva tat-talb li se jiġu offruti fil-parroċċi, fil-gruppi u fil-katekizmu fl-iskejjel. Dawn l-ewwel xahrejn iddedikati għat-talb jilħqu l-qofol tagħhom fis-solenità ta' Kristu Re fuq is-salib. Il-qudiem nagħtukom aktar informazzjoni dwar din l-okkażjoni li tfakkarna li aħna merħla tar-raj li għax iħobbna ma jiddejjaqx imut biex neħilsu aħna. Ix-xewqa tal-Papa Franġisku. Il-mixja ta' din is-sena fil-Knisja Fawdex ser tingħaġen mal-mixja li qed jitlob minna il-Papa Franġisku permezz ta' aħuna l-Kardinal Mario Grech. Il-Papa qiegħed jitlobna biex kollna kemm aħna, membri tal-Knisja ta' Ġesu, nieqfu u nirriflettu u naqsmu flimkien is-sebijiet tagħna dwar kif nistgħu ngħixu l-Vanġelu ta' Ġesu fid-dinja tal-lum. Fi kliem ieħor, il-Papa qed jgħidilna li l-Ispirtu ta' Alla jitkellem f'kulħadd u li kulħadd għandu sehem pożittiv x'jagħti lill-Knisja. Għalhekk fil-waqt inħeġġiġkom il-koll biex tieħdu sehem fl-inizjattivi ta' talb għax-xahrejn li ġejjin, nawguralkom minn qalbi l-paċi ta' Ġesu fil-familja tagħkom u nitlob fuqkom il-barka ta' Alla. Mogħtija mill-Kurja tal-Isqof fil-Belt Vittorja l-14 ta' Settembru, festa tal-eżaltazzjoni tas-Salib. Anton Tewma Isqof ta' Għawdex, Monsignur Edi Zammit, Kanċellier.
المسير اللي يستا كلش لهالق السما والارض داك كل يقدر وداك ما يديش مليبيها يسوع كريستو ابن وحدين تعالى مسا من مسير قبل كزمين الله من الله داو من داول الله فيرو من الله فيرو منسى مش معمول أطرواد مال مسير بيس صار كلش نزل مسموية تعليم لابن بين والفت بطانة وهذا جسم بالستة على سبيرتو سانتو ماريا فيجني وصار نيدي صلبو هالينا بعد تطونس بلاد ميتو دفنوه تيرت يوم آمن بين لويس كونتك قدام أسا تلا سما وإيت فوق اللمين تالمسير وان دير جيج بالجلوريا بالشامل من الهايين الميتين السالتناتية ومايكو الاشتميم السبيرتو سانتو مولي يات الهاي اللي جاي من المسير ومن اللبن يوم وجف نمكين مال المسير ومال اللبن واللي تكلم فوق من البروفيت كيسة واحدة قديسة كاثوليكا أبوستوليكا استعار معمودية واحدة المفترض نبيت استنى أمم من الويت والحياة تزمن اللي جاي أمين دولي من دي الكلمة الله يوم قالين بالإسبيرتو تطال بلك تطلب منا المولي جسو برميس تال السلطان وتال بابا يبرس كل الطلبة تانا فدوش صحيحة في المسير تانا السما Nitolbu għalina l-Knisja f'Għawdex biex aħna u nagħmlu l-eżami tal-kuxjenza tagħna narfu dejjem aħjar dak li l-mulej irrid minna nitolbu. اسمعنا نطلبو مولي Nitolbu biex il-koll nkunu qalb waħda u ruħ waħda waqt li naqsmu bejnietna l-ferħ u d-batijiet ta' xulxejn nitolbu. اسمعنا نطلبو مولي Minn dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pino bierek bil-paċi tiegħek lill-familji tagħna u għati kull għajnuna meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li jduru bihom nitolbu. اسمعنا نطلبو مولي Nitolbu b'mod speċjali għal benefatturi ta' dan is-santwarju ħajjinu mejtin. Fost il-benefatturi ta' dan is-santwarju nista' nsemmi lil Dun George illi kull nhar ta' Ħadd kien joffri s-servizz tiegħu hawnhekk billi jiċċelebra l-Qudiesa u kun devot kbir tal-Madonna ta' Pino u kellu ammirazzjoni kbira wkoll għal Carmine Grima, għal Francesco Portelli u French tal-Arp. Fost l-oħrajn, forsi xi wħud minnkom jiftakru, kien għamel ħaħsiebu li jsir film fuq il-ħajja ta' Carmine Grima u tas-santwarju. Għalhekk nitolbu biex il-mulej jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem nitolbu. اسمعنا نطلبو مولي Fiskit ta' qalbna nagħmlu t-talbiet personali tagħna. الأمورية دون الطلبيت اللي عملني لك فلمكن ما شوقات قديسة اللي تنسل فينا انت تعيش في السلطان قال ديم تديم Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollux. U Alla ħanin, għamel din l-offerta tagħna tkun toġbok biex bis-saħħa tagħha tinfetħilna l-għajn ta' kull barka bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfew qlubna l-fuq
nizzuħaj lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq ta' sew mulej mistier qaddis, Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għaxin fiħna tiegħek hekk ħabbejt id-dinja li battinna l-ibnek il-waħdini biex jifdina u ridtu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub biex hekk tħoffina dak li ħabbejt fih. Bl-ubbidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubbidjenza tagħna. Għalhekk mulej, aħna wkoll mal-għaġdi u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u f'fer kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smawiet u l-art mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smawiet, mbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola ta' smawiet. Qaddis ta' sewint mulej, int lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati għal-ħobs, rat il-ħajr, qasam tal id-dixxibli tiegħu qal: Ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxikli tiegħu qal: Ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixteret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek li xandu fejn il-qawmin tiegħek nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokuntana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed li jilna nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taf l-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-isqof tagħna Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Monsinjur George Grima li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kifu bil-mamudija mit fibnek u bħal ibnek. Ekku kol fibnek u bħal ibnek jirxoxta għal-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha, mod speċjali il-benefatturi ta' dan is-santwarji. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk għatellilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, ma' l-apposti u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmel ibent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Issirna li inti bismawi titqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikkull titin kif is-sema jgħidha fl-ard. Ħobżna dak il-jum matina llum, għafrinna d-nubitna bħalma nafku minn luħa tarib. La dan jiġri iżda l-isna mid-denja. Eħlista nitolbu mulej minn kull deni. Ħatina fit-tieba biħna tiegħek il-paċi fi żmienna biex ikunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u nmiġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
Mulej Ġesu Kristu li jiet l-aposti tijek nħallilkom islim, natika islim tijek li tħarix li ndubitna. Iżda ħares fiddi ta' knisa tijek, għatija slim u laqda li jinti tfija, inti tiex fis-salta nal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem ma'kum. Għatu l-paċi li xuxin. Għaruf talla, it-neħid nubiet ta' dinja ħannalina. Għaruf talla li t-neħid nubiet ta' dinja ħannalina. Għaruf talla li t-neħid nubiet ta' dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħid nubiet ta' dinja. Kien jien dawk li ma mistidna l-lika tal-ħaruf, mulej ma jistoqlix tidħol ta' tistaf tiegħi. Żdejt kelma waħda u ruħi tkunu fejq.
Jew nirringrazzjaw fl-imkien mulej Ġesu għad il-laqgħa tagħna miegħu. Nirringrazzjaw għall-kelma li tagħna, nirringrazzjaw ukoll anke għad ħeġġiġ li jagħtuna l-isfijiet tagħna. Nitolbuh aħna wkoll nkunu verament anke profeti fil-familji tagħna, fuq ix-xogħol fejn nkunu verament anke profeti billi nkunu xut awtentiċi ta' Ġesu. Bħal ringrazzjament ngħidlu flimkien glorja lill-Missieru, lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Nitolbuk mulej li dal-Misteru tas-sema iġeddidna fir-ruħ u l-ġisem biex kif nissibu ma jibnek fil-batijietu aħna winxandu il-mewt tiegħu hekk ukoll niksbu fil-glorja il-wirt miegħu u li jgħix saltan għal dejjem ta' dejjem. Jien nixtieq nirringrazzja lil Dun Gerard illi tagħna dil-possibilità li darb'oħra nagħmlu din iċ-ċelebrazzjoni hawnhekk waqt illi diversi isegwuna mill-mezzi ta' komunikazzjoni mod speċjali mill-Fundazzjoni Ju li qed ixandar hawnhekk fosthom ukoll ta' Djoċesi li permezz tagħhom qegħdin jarawna wkoll barra minn Malta, mod speċjali fejn aħna ngħinu l-Etjopja, il-Kenja, il-Brażil u wkoll gruppi li jgħinuna bħal Ġibilta. Fil-Vanġelu jsemmi li min jagħti tazza ilma ikun qed jagħmlu ma' Ġesu u ikellu l-ħlas kbir. Dawn il-ġranet hekk xejn kont qed nisma' l-Vanġelu, hekk ftakart kien hemm mara anzjana f'home u ridet tagħti donation għal ma rridx nagħtiha wara l-mewt, irrid nagħtiha issa waqt li jien ħajja. U għalti daqsxejn donation kbira. U għattela kemm? Għalt li 10,000. Għalt li ma nixtieq nagħmel borehole. Għattela okay, għattela s-soltu 12,000, għattela ma 10,000 diġajja bidu tajjeb, għalt li lemena ħantik 12,000. U għat nimmaġina min jaf kemm il-tazza ilma din il-mara ħatati. Bħal dawn hemm ħafna benefatturi u nixtieq illi nirringrazzjakom ta' dak kollu illi Dun George beda u permezz tagħkom aħna nistgħu nkomplu. Hekk nixtieq ngħidilkom illi f'dawn is-sentejn prattikament ma stajniex nagħmlu ħafna attivitajiet minħabba l-Covid. Imma nemmen fil-Providenza u l-Providenza talla din is-sena ħanamlu lotterija, kif tafu kull sena nagħmlu lotterija. U fost il-ħafna premijiet għandna wkoll karozza. Fil-fatt wieħed mill-benefatturi qiegħed hawnhekk għal qudiesa wkoll nirringrazzjak li ħdimtu qed tagħtina dan ir-rigal li permezz tiegħu aħna nistgħu ndaħlu fondi biex inkomplu nitimgħu nagħtu ħafna tazzi ilma u ħafna ikel lil ħafna u ħafna tfal. Fost l-oħrajn, kuljum nitemgħu 23,000 tifel u tifla f'diversi kindergardens, 200 u fuqhom l-Etjopja biss, imbagħad hemm il-Kenja u ftit il-Brażil. Jiena nirringrazzjakom, nirringrazzja lil kor ukoll lilkom il-benefatturi lilkom li kontu hawnhekk f'din iċ-ċelebrazzjoni u ħafna volontiera hawnhekk u benefatturi li qegħdin hawnhekk jew qegħdin jisimgħuna. Grazzi ħafna. Il-mulej magħkom, ibarikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu.